Id-deputat nazzjonalista Awċi Chris Said qed iħossu li ġie redikolat wara li ġie skartat għall-aktar livell baxx bħala parti mill-Partit Nazzjonalista. Irrapportat dan il-gazzetta Kulħadd ilħadd filgħodu e kif spjegat li Said tantu mxebba bis-sitwazzjoni li wara ruħu lest jabbanduna l-karriera politika darba l dejjem b'kundizzjoni waħda prinċipali, dik li postu jirtu direttament ħuħ Edward li attwalment huwa s-sindku tan-Nadur. Fl-artiklu tagħha fil-faċċata tal-gazzetta l-Kulħadd spjegat li jirriżulta li meta fl-aħħar jiem u ġie avviċinat mit-tmexxija nazzjonalista, Said ma qadx jomod kliemu u esprima l-għadab sħiħ tiegħu. Dan anke jekk fil-pubbliku ddikjara li jirrispetta l-għażliet li qed jieħu l-kap Bernard Grech wara l-elezzjoni. Is-sorsi tal-Kulħadd qalu wkoll wara li sentejn ilu kien fost il-protagonisti biex Grech jieħu post Adrian Delija fit-tmum tal-partit, Said ma ddejaqx jistqar li llum qed iħossu l-tim. Kien bekk li wara kull intenzjoni fil-partit li jirriżenja mill-Kamra tad-Deputati bil-pattu l-kondizzjoni li postu jirtu b'mod dirett ħuħ Edward li hu iżgħar minnu. Il-Kulħadd iżid tispjega li dan tal-aħħar li hu personaġġ karizmatiku jista' jkun kompetitur akbar fid-distrett biex almenu tinżamm il-preżenza tal-familja magħrufa bħala tal-Ganga u li hija għandha l-bażi tagħha fir-raħal fejn ilhom imexxuh għal snin twal bħal Edward, Ħutu, Chris u wara Charles kienu sindki tal-lokal. Ftit tal-jemilu Chris Said wara d-diżappunt tiegħu lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara li flimkien mad-deputati Mario De Marco u Carmi Fsud Bonnici tħalla barra mix-Shadow Cabinet Nazzjonalista bl-iskuża li t-tlieta kienu parti mill-kabinet fil-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi. Madankollu kulħadd temmettejt l-argumenti ta' Chris Said li kien jagħmel parti mill-kabinet sal-2013 ġew kontradetti mill-fatt li fid-diskorsi tiegħu il-kap attwali nazzjonalista Bernard Grech spiss jirreferi għaż-żmien tal-aħħar gvern nazzjonalista bħala is-snin tad-deb.